L-Għaqda Dinjija tas-Saħħa tgħid li mhuwiex etiku huwa kontra l-prinċipji mediċi tajbin li wieħed iċaħħad is-servizzi tal-IVF lil persuni infertili. L-istess dikjarazzjoni tad-WHO tgħid ukoll li trattamenti kollha li jinstabu li huma siguri u effettivi għandhom ikunu disponibbli għal kull persuna infertili. Ir-rapport jgħid li l-infertilità hija patoloġija komplessa tal-bniedem u tirrikjedi diversi investigazzjonijiet u trattamenti mediċi. Hawnhekk kompla jispjega li l-IVF huwa l-aktar trattament effettiv għall-infertilità li ma jistax jiġi sostitwit bl-ebda tip ta' trattament ieħor. Huwa stmat li madwar id-dinja s'issa twildu aktar minn 6 miljun tarbija permezz ta' din il-proċedura. Intant, l-Awtorità tal-Fertilità Ewropea li tirrappreżenta 20 pajjiż Ewropew qed tagħti s-sosten kollu tagħha lill-Gvern Malti għall-emendi li se jressaq dwar il-liġi tal-IVF. Fi stqarrija, din l-awtorità qalet li permezz ta' din il-liġi Malta se tkompli tersaq aktar viċin tar-regolamenti stabbiliti mis-Soċjetà Ewropea għar-riproduzzjoni umana u l-embrioloġija. Huma qalu wkoll li b'dawn l-emendi it-trattament tal-IVF f'pajjiżna se jsir aktar effiċjenti u sigur. Dan se jseħħ permezz ta' proċedura li hija medikament ippruvata li żżid ir-rati ta' suċċess tal-IVF u tnaqqas il-komplikazzjonijiet li jistgħu jinqalgħu kemm lill-mara kif ukoll lit-trabi. Huma temmew l-istqarrija tagħhom billi saħħu li t-trattament tal-infertilità għandu jkun regolat biss permezz tal-istudji xjentifiċi tal-mediċina u determinat mis-saħħa ta' dawk li jirrikjedu dan is-servizz u mhux mill-politika, reliġjon u l-opinjonijiet personali.